Matul is-sena d-dieħla n-nefqa għall-anzjani kemm f'servizzi fil-komunità u f'titjib ta' servizzi fid-djar residenzjali se tlaħħaq il-171 miljun euro. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Anthony Gius De Celis, fl-ewwel Konferenza Nazzjonali dwar il-ħajja attiva tal-Anzjan Malti li għaliha attendew aktar minn 250 anzjan u anzjana. Waqt li stqar li l-Gvern se jżid il-pensjonijiet b'7 euro fil-ġimgħa, l-akbar żieda fl-aħħar 40 sena, is-Segretarju Parlamentari qal li x-xiri ta' sodot għall-anzjani tela għal 2700. Fl-istess waqt qal li għaddej proġett biex is-sodot f'San Vincenz de Paul jiżdiedu b'500. L-iskop ta' dal-Gvern huwa apparti li l-anzjani tagħna huma fiċ-ċentru tal-politika tagħna, apparti li l-budget iddedikat għas-servizzi lill anzjani qiegħed kull sena jiżdied b'mod massiv, imma rridu li l-kwalità tal-ħajja tagħhom, id-dinjità tkun tal-ogħla livell. Il-Kap Eżekuttiv tal-Standards ta' Ħarsien Soċjali Matthew Vella qal li l-Awtorità tal-Ħarsien Soċjali se tniedi pjan strateġiku ta' 7 snin biex is-settur soċjali kollu ikun regolat. Qal li fl-aħħar ġimgħat bdew imorru fid-djar tal-anzjani biex jisimgħu l-ilmenti u s-suġġerimenti tal-anzjani li jgħixu fir-residenzi. Qal li l-għan ta' din il-konferenza u li jisimgħu x'għandhom xi jgħidu l-anzjani. Anzjani qegħdin fiċ-ċentru tal-operat tal-ħidma tagħna kemm permezz tal-standards kif ukoll permezz tax-xogħol tal-Kummissarju tal-Anzjani se nkunu qed naraw kif il-professjonisti, l-anzjani stess, il-qraba jitkellmu flimkien sabiex verament ikollna servizzi u servizzi tal-ogħla kwalità. Anzjani li kienu preżenti għal din il-konferenza laqgħu din l-inizjattiva u rew illi jridu jibqgħu attivi minkejja l-età tagħhom. Fil-fatt kien hemm anzjani li qalulna li għax issa romlu ma jidejqu xejn li joħorġu sa tard għaliex iħossuhom li qed jgħixu l-ħajja b'mod attiv u ħeġġew lill-anzjani biex ma jintelqux għaliex hawn ikun fejn jibda l-mart. L-ewwel ħaġa qed nieħu gost li ħafna nies jipparteċipaw. U t-tieni ħaġa nkunu tajnuna għalina nfusna u għal ħaddieħor ukoll. Jiena qed nieħu gost ħafna għax ħafna affarijiet qas kont naf bihom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.